Id-deċiżjoni tal-Gvern Laburista li jżomm il-prezz tal-fuel stabbli waslet biex illum f'pajjiżna għandna l-ogħla prezzijiet tal-fuel fl-Ewropa. Iżilna fit-toroq u staqsejna lin-nies x'jaħsbu dwar dan u jekk jistennewx li l-prezz tal-fuels f'pajjiżna jorħos meta jorħos dak internazzjonali. Jekk ngħidlek li bħala pajjiż qed inħallsu l-ogħla prezzijiet tal-fuel x'tikkum? 100%. Dak tiegħi kienet fil-karozzi, fl-inġinerija, jiġifieri il-prezzijiet nafhom sew. 100% l-ogħla qegħdin. Meta sifer għandi min jiġi minni barra, meta nitkellmu fuq hekk, jgħidu li daqshekk qiegħed tagħkom, meta tara l-pagi li għandna. Tistenna li jonqos meta jonqos internazzjonalment? Biex jagħmel bżarf l-għajnej. Ftit jiem oħra l-budget inti bħala ċittadin x'tistenna xi ħaġa tolqtok forsi? M'hemmx xejn speċjali bħal speċi. Forsi daqsxejn il-petrol. Jerħos daqsxejn. Għax daqsxejn oli, ma tqejja kollox tajjeb għaddej. Da ftit li taw. Sewa mbagħad għandek il-fuel u għandek kollox hu. Kontijiet tad-dawl u hekk. Tistenna li jorħos meta jorħos internazzjonalment? Ovvju, ovvju. Jekk ngħidlek li f'pajjiżna qed inħallsu għall-ogħla fuels, x'tirrispondi? Ifhimni waħda l-aħħar konvenza li għamel li raħasna il-petrol ma ħsibx li mar tajjeb għax wara xahar jerġa' liħ. Jekk ngħidlek li f'pajjiżna qed inħallsu l-ogħla fuels, x'tikkumment? Mhux tajjebu. Għax intulqotni. Tistenna li jonqos meta jonqos barra minn Malta? Spera fallaw. Kif spjegawna n-nies ir-roħs fil-prezzijiet tal-fuel u fost il-prijorità tal-persuni li intervistajna.